Weda tagħna u l-kelma tagħna għax il-kelma tagħna inżommuha se jkun illi intom il-persuni, il-residenti ta' Kerċem se jkollkom tmexxija dejjem aħjar għalik u għall-eżis tiegħek. Kif se jkollkom fin-Nadur jekk tażlu tmexxija nazzjonalista, fir-Rabat jekk tażlu tmexxija nazzjonalista, fix-Xara jekk tażlu tmexxija nazzjonalista u fil-lokalitajiet kollha anki fejn m'hemmx tmexxija nazzjonalista ser inkunu qegħdin nagħmlu aktar pressjoni jekk intkom tatuna aktar rappreżentanza. Kien dan li qal il-kamp tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fid-dialogu li sar fil-Kerċem Għawdex wara jum sieħ li qattaw għal Plawċin. Bernard Grech tkellem dwar l-importanza li nieħdu ħsieb kull lokalità kif Malta u anke f'Għawdex bil-Partit Nazzjonalista diġà għandu pjan ċar. F'kull lokalità ta' Malta u Għawdex kemm jekk hija mmexxija mill-Partit Nazzjonalista kemm jekk le qegħdin nimpenjaw ruħna illi nimbuttaw ħalli jsir studju dak li jissejjaħ il-carrying capacity. Billi allura ma nibqgħux sempliċement l-affarijiet isiru waħedhom, imbagħad naraw u jekk hemm bżonn jinfetħu u jsiru proġetti mingħajr ma jkun hemm pjan kif qed jagħmel dal-gvern, imbagħad kulħadd jgħidlek li qed ibagħat il-konsegwenzi. Huwa fakkar fid-differenza bejn il-Labor u l-Partit Nazzjonalista. Il-Labor huwa gvern illi tant huma medija fuq affarijiet interni u kif se jisirqu l-flus u kif se jiftemu kif se jaqsmu l-miljuni u kif se jisirqu il-flus tal-poplu u l-assi tal-poplu li ħallu l-affarijiet jiġru waħedhom. U aħna li għax ikkonċentrati għal-ħidma fuqek aħna irridu nagħmlu l-affarijiet bis-serjetà. Bernard Grech qal il-Partit Nazzjonalista jilqa' lil kull persuna għal ġid ta' pajjiżna. Nilqak ġewwa il-familja nazzjonalista. Għaliex int għaraft u int ser tażel il-futur ta' wliedek. Int ser tażel il-futur tal-familja tiegħek, tal-eżis tiegħek, ta' pajjiżek, li pajjiżek u l-bandiera tagħna tiġi l-ewwel u qabel kollox bil-fatti għalina mhux jużawha u jinqdew biha biex huma jisirqu u jsiru miljonarji. Kien hawnhekk fejn Bernard Grech fakkar fl-importanza tal-vot ta' 8 ta' Ġunju. Jekk trid tmexxija bil-għaqal, jekk trid tmexxija onesta, onesta fis-sens illi dak li ngħidu inwettquh, li dak li ngħidulek ikun il-verità, li ma nitqux bik, imma aħna naqduk. Naqduk, mhux billi intuk dak li m'għandikx dritt għalih, ma naqduk billi inti tieħu dak li huwa dritt tiegħek. Il-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino qal il-Partit Nazzjonalista għandu viżjoni ċara għal Għawdex b'mod speċjali fis-settur tas-saħħa e kif jixtieq jara l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex mhux biss jagħti l-aqwa servizz iżda saħansitra jkun immexxi mill-Lawċin stess. Dan wara l-Gvern Laburista tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex flimkien ma' żewġ sptarijiet oħra f'Malta lil barranin għal miljuni ta' euro bla ma sar l-ebda investiment fihom. Id-dialogu ġie indirizzat ukoll mill-kandidat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Peter Aġus li qal il-Partit Nazzjonalista verament irid ikun hemm għalik fuq livell Ewropew. Iżda biex il-Partit Nazzjonalista jkun jista' jġib l-aqwa riżultati għal pajjiżna jeħtieġ li kull individwu jivvota lill-kandidati kollha tal-partit sabiex ikun hemm rappreżentanza ikbar fil-Parlament Ewropew.